L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti oġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti rġajt ftaħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna drobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U għal li minnek ġej kull ġid fitxa kontana nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bil-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bil-ħaq. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien Elija wasal fil-Ħoreb, il-muntanja ta' Alla. Hemmhekk daħal fl-ar u għadda l-lejl ġo fih. U Alla qallu: oħroġ u oqgħod fuq il-muntanja quddiem il-mulej. U hemmu jgħaddi l-mulej riħ qawwi b'saħħa li joffroq il-muntanji u jfarrak il-blat. Għadda quddiem il-mulej, imma l-mulej ma kienx f'dan ir-riħ. U wara dan ir-riħ teżżet l-art, imma l-mulej ma kienx f'din it-teżżiża. U wara t-teżżiża kien hemm in-nar, imma l-mulej ma kienx fin-nar. Wara n-nar inħasset żiffa ħelwa. Elija kif ħassa għatta wiċċu bil-mantell, ħareġ barra u waqaf f'bieb l-ar. U fil-ħin jisma' leħen jgħidlu: x'inti tagħmel hawn, Elija? U wieġeb: għandi qalbi tħeġġeġ għall-aħħar għall-mulej, Alla tal-eżerċiti, għaliex ulied Iżrael ħallew il-patt tiegħek, farku l-artali tiegħek u l-profeti tiegħek qatluhom bix-xabla. Jien waħdi bqajt u qegħdin ifittxu jneħħuli ħajti. Il-mulej qal lil-Elija: itlaq u erġa' baq' triqtek lejn id-deżert ta' Damasku. U malli tasal, idlek lil Ħazael bħala sultan ta' Aram. Hekk ukoll il-Ġeħu bin Nimsi, idilku sultan ta' Iżrael. U lil Eliżew bin Safat ta' qabel Meħola, idilku profeta flokok. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajl il-Alla. Jien wiċċek infittex mulej. Jien wiċċek infittex mulej. Isma' mulej, leħen lajta tiegħi, ħenna lija u weġibni. Ejja qed f'qalbi, fittex il-wiċċu. Jien wiċċek infittex mulej. Jien wiċċek infittex mulej. La taħbix wiċċek minni, la twarrabx bil-qerra l-qaddej tiegħek, int l-għajnuna tiegħi. Jien wiċċek infittex mulej. Nemmen li għad nara t-tiba tal-mulej, fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwa qalbek, it-tama fil-mulej. Jien wiċċek infittex mulej.
iddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu smajtu x'intqal la tagħmilx adulterju. Imma jien ngħidilkom li kull min iħares lejn mara biex jixtieqha ikun ġa għamel adulterju magħha f'qalbu. Jekk għajnek il-leminija jgħalik okkażjoni ta' tnub, aqlaħħa barra u armija l-bot minnek. Għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu jinxtieq fl-infern. U jekk idek il-leminija jgħalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra u armija l-bot minnek. Għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu jmur l-infern. Intqal ukoll min jibgħat il-martu ikollu jagħtiha l-kitba tad-divorzju. Imma jien ngħidilkom li kull min jibgħat il-martu barra l-każ ta' żwieġ ħażin iwaqqagħha fl-adulterju. U min jiżewweġ waħda mibgħuta minn ħaddieħor jagħmel adulterju. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hemm espressjonijiet qawwija li Ġesu kultant juża fl-Evanġelju biex iwassal il-messaġġ tiegħu. U hawnhekk illum għandna propju eżempju ta' dan. Meta Ġesu jgħid jekk għajnek hija okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra u armija l-bot minnek. U jekk idek il-leminija hija okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra u arbija l-bot minnek. Klim qawwi dan, klim iebes. U jkompli jgħid għax aħjar tidħol tkompli ġifieri tgħix bajn waħda jew bit waħda milli tispiċċa imbagħad ġismek kollu fl-infern. Dan huwa kliem iebes ħafna ta' Ġesu. U tajb nistaqsu x'irid jgħid biha meta jitkellem hekk. Ħanejt l-ewwel x'ma jridx jgħid Ġesu. Ġesu ma jridx jgħid l-ewwel nett. Ġifieri mhux qed jgħid Ġesu li aħna għandna nagħmlu ħsara lilna nfusna. Self-harm. Kif kultant tiġik l-impressjoni jekk tara dal-biċċiet maqtuwejn l-ewwelin. Anzi Ġesu jrid li aħna il-ħajja tagħna u tal-oħrajn inħarsuha, nipproteġġuha, nożżuha. U l-mulej jrid li nagħmlu dan anki meta għadha ma tidhirx. Meta għadha ħajja li tnislet żejra immem diġà ħajja umana għadha mhix iffurmata m'hemmx lajn għad trid tifforma, m'hemmx lit li jsemmi Ġesu għad iridu jiffurmaw, immem diġà ħajja umana, Ġesu hemmhekk irid li aħna nożżuha. Mhux ngħidu din okej u din għandha xi difett impoġġuha fl-istor għaliha Ġesu ta' klassi inqas jekk mhux ta' ebda klassi. Daqshekk irid li aħna inħarsu u nożżu u nistmaw il-ħajja tagħna u tal-oħrajn. X'irid jgħid biha għalhekk Ġesu hawnhekk? Qed jgħid Ġesu li aħna irridu nkunu lesti ngħidu le lilna nfusna fejn meħtieġ ngħidu le u ma nħallux dak li nħossu fina jikkmandana u jiġri bina. Dak hu l-messaġġ ta' Ġesu. Għalhekk iġib l-eżempju tal-għajn, jekk inti tħalli dak li tara jiġri bik, jista' jwasslek
għal dak li hu ħażin, bħalma jsemmi Ġesu stess min jagħmel adulterju f'qalbu minħabba f'hekk. U idek l-istess jekk inti tgħid għandi jdit ikolni biex nagħtih xeba' u tħalliha tieklok u tagħti daqtejn, jiġifieri ħallejt dak li tħoss fik jikkmandak, imexxik. U għalhekk Ġesu qed jgħid aħna għandna nkunu lesti li ngħidu le ir-rażan, ngħidu le lilna nfusna fejn meħtieġ ngħidu le. Issa dana mhux faċli nafu kultant kemm ikun diffiċli illi aħna inrażżu lilna nfusna. U ġieli niżbaljaw f'dan, noqsu f'dan ġieli, Malla jagħtina il-possibilità nerġgħu nibdew mill-ġdid, imma x'narfu li dik it-triq tajba, it-triq li fejn meħtieġ nittrażnu biex nażlu it-tajjeb u nevitaw dak li jkun ħażin. Li rridu żgur ma nagħmlux huwa niġġustifikaw lilna nfusna fil-ħażen. Jiġifieri ngħidu għax jiena hekk magħmul ġieli tismagħha din, pereżempju hu l-ilsien, Ġesu hawnhekk ma jsemmix l-ilsien ma jsemmih drabi oħra. Għax jiena magħmul hekk ta' żaqq f'ommi dak li nħoss ngħidu. Jew nkella għax jiena lest li jekk ikun hemm bżonn nagħti daqtejn ta' ħarta ħalli bniedem jidra. Hekk magħmul jien, hekk magħmul xejn. Hekk sirt. U bħalma sirt hekk tista' ssir mod ieħor. Ma żgur m'għandniex ngħidu hekk magħmul isu il-mulej li nħalaqna robots programmati biex nagħmlu dak li nħossu imexxina u jikkmandana hu. Mhux hekk iridna l-mulej, u għalhekk iridna nkunu lesti li fejn meħtieġ ngħidu le lilna nfusna biex nażlu t-tajjeb u nevitaw dak li jkun ħażin. Tolbuh din il-grazzja llum il-mulej biex bil-qawwa tiegħu aħna nkunu lesti ngħidu le fejn hu meħtieġ ngħidu le ħalli ngħixu fil-paċi tiegħu u ma nagħmlux ħsara la lil ħaddieħor u lanqas lil nfusna. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna ikonna il-qawwa ngħidu le lilna nfusna fejn meħtieġ ngħidu le biex nistgħu nażlu t-tajjeb u nwarbu dak li jkun ħażin nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk għal-morda kollha fid-djar tagħhom u fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija huma u l-familji tagħhom minħabba l-mart nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha f'kull waqt tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ħalli nkunu strumenti tal-paċi tiegħek u niftakru f'dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, niftakru fil-poplu ta' l-Ukrajina u popli oħra illi qegħdin ibatu ejna mulej biex aħna dejjem inxardu fejn inkunu l-ispirtu tal-paċi tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem biex tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ism, ħtiġijiet tagħna u l-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ixħet mulej ħarsa ta' tjieba fuq is-servizz li qegħdin nagħtuk u għamil li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbula l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa l-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u l-qudiemek biex naqduk. U miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għadinina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u mal-Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Għafrinna tobietna, bħalma naħfru minn uħati għalina. Ma daħanix fi tiġrib, iżeħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-sartna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Saħħaħna mulej bitqarbina li għamilna biex aħna tiegħek ninħallu mill-irbit ta' ħsunitna u nimxu l-qudiem fit-triq tajba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnah online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom.
Nitolbu f'dan ir-Rożarju ħalli aħna dejjem nożżu il-ħajja umana li bdiet u qatt ma nifirdu l-ħajja umana dik li tista' timxi l qudiem u titwielet u l-oħra li mhijiex tajba u għalhekk titqiegħed fil-ġenb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalli kismat talb tagħna dak itwilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or ta' Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija imbirkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat talb tagħna dak itwilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima Marija bi grazzi memlija il-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima Marija bi grazzi memlija il-mulejmija imbirkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima Marija bi grazzi memlija il-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima Marija bi grazzi memlija il-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima Marija bi grazzi memlija il-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna tobietna ħarisna minna tal-infern. Kull ġeneru kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fit-tielet misteru tal-batija, meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Mis-sinna inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sarfnatek, ikuni trid kif fis-semmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dobietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, birkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, birkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, birkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima Marija bi grazzi memlija il-mulejmijek, birkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima Marija bi grazzi memlija il-mulejmijek, birkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima Marija bi grazzi memlija il-mulejmijek, birkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima Marija bi grazzi memlija il-mulejmijek, birkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima Marija bi grazzi memlija il-mulejmijek, birkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima Marija bi grazzi memlija il-mulejmijek, birkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima Marija bi grazzi memlija il-mulejmijek, birkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna tobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġeneru kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-batija,
Meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek. Ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħannix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tartana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna d-dobitna ħarissa minna tal-infern. Hu ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Simma lik Marija bi grazzi hija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tarbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenerer kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Sima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikuli tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dobietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberk inti fost in-nisa mperek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawr dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza 14 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela taqdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisra mill-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana tal-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tagħna li tneħħi dnubiet tad-dinja.
Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddieshom Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa. Ungawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li Sammiki l-Arkanġlu tħollanina fit-taqbida, kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fos-siqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l-ek Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kum missira lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, għalna grazzja ħnina u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Torrocco, itlob għalina. San Paul Missirna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beato Nazio Falzon, itlob għalina. Beata Addeodata Pesani, itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk nħossu fina blajda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbiru Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlug glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla flanċi u l-qaddisin kollha tiegħu.